Il-Libjan u ż-żewġ nisa li kienu qegħdin jiġu investigati brabta mal-qtil ta' Mario Farrugia ħarġu bil-police bail. Dan kif mill-investigazzjonijiet li saru sa issa irriżulta li ma kellhomx sehem fil-każ. Sa mill-bidu tal-investigazzjonijiet kien Elliot Paul Busuttil ta' 38 sena residenti f'Ħattart li kien qed jiġi meqjus bħala il-persuna ewlenija għall-pulizija brabta ma' dan il-qtil makabru. Il-vittma kellu 62 sena u kien jgħix Pembroke. Busuttil tressa l-qorti il-ġimgħa u wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġġubin kontrih u nżamm arrestat fil-ħabs ta' Kordin. Skont informazzjoni li għandu Net News, it-tlet persuni l-oħra li kienu wkoll jafu li Elliot Paul Busuttil sa issa mhumiex qegħdin jitqiesu bħala individwi li għandhom rabta f'dan id-delitt. Huma iżda jridu joqogħdu għall-ordnijiet tal-pulizija u mistennija li jmorru d-depo kemm il-darba jiġu mistoqsija fuq il-każ. Kien it-tlieta 5 ta' April meta Mario Farrugia nstab maqtul fil-bagol tal-karozza li kienet ipparkjata fil-wied ta' Ħal-Qormi, in-naħa ta' San George. Huwa kien ilu numru ta' ġranet imsakkar f'dan il-bagol tal-karozza tiegħu stess bil-każ jiġi rrappurtat wara li kien hemm persuna li għamlet senjalazzjoni lill-pulizija li kienet ħieġa li ħatinten mill-karozza. Wara irriżulta li Farrugia kien fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni u li kien inqatel wara li qala diversi daqqiet ta' sikkina li ma delitt seħħ x'imkien ieħor u mhux fil-wied ta' Ħal-Qormi fejn instab. L-ispetturi Wayne Camilleri, Jean Paul Attard u Kurt Zara għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet biex isolvu dan il-każ.